Fil-programm Ekstra il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' qal li se jkun qed jitfal barra l-investituri fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Investituri li ġew Malta biex jinvestu fl-isptar bħala parti minn proġett kbir li jinkludi wkoll skola medika u li jara li l-Lawċin jieħdu l-aqwa kura mingħajr ħlas. Għalih li tagħmel hekk ma' investituri mhux perikoluż. Li jkun hemm kontratt ma' kumpanija, stat, u inti qed tgħid jien ħammur hemm u dal-kuntratt ħanqattaw. Ma taħsibx li qed tibgħat messaġġ ħażin jista' jkunu investituri mhux mill-ħelwin net, ma jista' jkun qed tibgħat messaġġ ħażin lil dawn li lesti biex jinvestu f'pajjiżna. Le. Kien hawn li l-preżentatur staqsih kif se jagħmel dan la darba hemm kuntratt iffirmat. Busuttil qal imbagħad jara l-Avukat Ġenerali għax hu direzzjoni politika jaffjati. Insaqsi l-Avukat Ġenerali u jsolvjaw. Forsi jibda jagħmel xi ħaġa. Fil-programm Simon Busuttil kien anke negattiv dwar l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Mistoqsi dwar dan semma biss difetti. Inti ma tirrikonoxxix xi affarijiet pożittivi fl-economic planning ta' dal-gvern jiġifieri. Fl-ekonomija iż-żewġ difetti li naraw aħna. Saħansitra qal li Joseph Muscat għamel froġa. Għax għamlilna ħafna proposti sbieħ 4 snin ilu, imma ara xi froġa għamel. Fil-programm Simon Busuttil ikkonferma wkoll li għandu għal qalbu ħafna lil Salvo Mallia u reġa' iġġustifika l-attakki bla rażan li Salvo Mallia baqa' jagħmel fil-konfront tal-Prim Ministru. Nifhem għaliex Salvo Mallia jitkellem hekk. Fil-waqt li reġa' ma laqax l-isfida tal-Prim Ministru biex meta jirriżulta li gideb dwar il-grant jirriżenja. Minflok din id-darba għażel li jpoġġi l-pressjoni fuq il-Maġistrat għax qal li Alla ħares ma jsib xejn. Il-Maġistrat jiena ngħid Alla ħares. Ma jgħidx li hemm biżżejjed biex il-każ jimxi. Alla ħares. Għandi inkwiet iva, mhux ovvja jekk hemm il-pulizija kompromessi mal-Maġistrat. Intant bħadderit l-oħra li s'issa kellu Simon Busuttil fuq it-televiżjoni spikkat l-aggressività bla tarf li wera u din esperjenza wkoll il-ġurnalist li għammillu l-mistoqsijiet. Nirringrazzjak anke tal-fatt li aċċettajt li tirrispondi mistoqsijiet minn kelli xi kultant kont xejn aggressiv.